Right finishing fil-ġipsum bizzeba li propju qisu wallpaper. Tistatina ftit informazzjoni fuqhom? Ħalli f'idejna ħanibgħatu l-majja u ħadd investiga ftit fuq daw il-finishings. Ruben, qabel ma bdejna dawwarna dawra mal-finishes, tista' jekk jogħġbok ittina ftit informazzjoni dwar il-finishes differenti li staw insibu? Iwa, finishes għaw ħafna iktar militara, finishes iktar ma jkollok kreativita ġo moħħok iktar toħloq finishes, materjali għaw ħafna minn fejn tista' tagħżel. Pala finishes insibu kemm għall-barra u kemm għall-ġewwa. Insibu finishes li dak li jkun jista' jagħmlu do it yourself, finishes li ovvjament ikun iridu nies li huma professjonali fuq dak tip ta' xogħol. U hemm finishes li huma kull okna tad-dar. Ebda minn kċina, kamra tas-sodda, bathroom, terriss, ġifieri imorru f'kull parti tad-dar. Pala finishes interessanti ħafna li ngħidu li dejjem jiġu seamless, ġifieri inti kollok ħajt 4 metri jew għandek ħajt 10 metri, id-disin ħajkun qiegħed f'biċċa waħda u li għandu sabiħ ħafna pala materjal li jista' jippiċċa ruħu. Ġifieri ma tgħidx pereżempju daħallek l-ilma jew kellek insentura, tista' tirranġah mingħajr ma toqgħod taqla' l-ħajt. Ġifieri huwa ideali ħafna dal-affarijiet. Tiġi bħala biċċa sħiħa u x'hekk? Eħe, jinħadem pala biċċa sħiħa, ġifieri pala ma qed tara dil-biċċa hawnhekk li fiha metru, ovvjament jista' jinħadem ħajt li fih 4 metru, jista' jinħadem fih ħajt li għandek 10 metri. Ovvjament issa jista' jkollok għall-kamra dejjem jiddattaw id-disin għal ħajt li jkollok għal ħajt li jkollok ġod-dar tiegħek inti. U jekk forsi jkun hemm xi ħadd li jħobb jesperimenta ftit u forsi jifhem ftit ikun jista' jagħmlu. Jista' jagħmlu, ġifieri jista' ġifieri dak li jkun jispjegawlu ovvjament xi ftit tips li jkun hemm għandu bżonn u jista' jagħmlu. Pala materjal għaliex le.